Jisimni Charles Depono, jien il-kuratur tal-Mużew Nazzjonali tal-Gwerra li jinsab in-naħa ta' fuq ta' Forti Sant'Elmo. Warajja qegħdin taraw żewġ trench mortars Ġermaniżi li kienu nqabdu mill-Ingliżi matul l-ewwel gwerra dinjija u nġabu Malta wara tmiem l-istess gwerra bħala war trophies. L-artifatt li ħanitkellem fuqu huma żewġ trench mortars jew kif jgħidulhom bil-Ġermaniż Minenwerfers li jekk taqlibha mill-Ġermaniż għall-Ingliż mine throwers. Daw ġew inventati wara l-gwerra bejn ir-Russi u l-Ġappuniżi fl-1905 meta sabu li bl-użu ta' trench mortars kbar setgħu jippenetraw il-fortifikazzjonijiet minflok jibbombardjaw il-fortifikazzjoni direttament iwadbu l-balla biex niftehmu minn fuq għal-isfel. U bekk setgħu jippenetraw u jeqirdu kemm jista' jkun mill-fortizza. Minn hemm il-qudiem minn 1905 il-qudiem il-Ġermaniżi żviluppaw il-trench mortars tagħhom u dan naraw l-użu tagħhom matul l-ewwel gwerra dinjija. Mhux il-Ġermaniżi biss kellhom imma anki l-Alleati jiġi fil-Ingilterra, Franza u r-Russi kellhom tagħhom. L-imħabba tiegħi lejn dan l-oġġett jew anzi dawn iż-żewġ artefatti hija l-fatt li mhux talli huma rari ħafna li ssib bħalhom, talli anki ġew Malta b'mod interessanti. Tgħiduli kif dawn ġew Malta. Dawn ġabuhom l-Ingliżi wara l-ewwel gwerra dinjija meta l-Gvern Ingliż, il-Gvern Imperjali Ingliż iddeċieda li kull kolonja li taħt sehem fl-ewwel gwerra dinjija tingħata xi war trophies maqbudin mingħand l-għadu. U aħna Malta messna daw żewġ trench mortars li l-isem tekniku tagħhom huwa 25 cm Minenwerfers, 10 elmijiet Ġermaniżi u 10 machine guns Ġermaniżi 5 MG/15 u 5 oħra MG08. Dan huwa war trophies li kienu ġew esebiti l-armerija. Meta nfetaħ il-Mużew tal-Gwerra l-Antikinet ġew esebiti eżempju minn kull wieħed, inklużi dawn iż-żewġ trench mortars ta' warajja. Jien jogħġbuni ħafna dawn it-trench mortars għax wara li għamilt studju fuqhom sibt li dawn ma kinux miżbuqin ħodor, imma dak iż-żmien orajt fil-bidu kienu miżbuqin griżi. Però waqt il-gwerra, il-qawwiet li kienu qed jiġġieldu kontra xulxin bdew jesperimentaw bil-kuluri u dawn it-trench bħal dawn it-trench mortars żebbawhom b'kuluri differenti, kuluri xi ftit jgħidu isfar, aħdar, blu pereżempju. Daw tip ta' kuluri li llum ngħidu dan x'tip ta' kamuflax kien. Ma dak iż-żmien kien l-ewwel esperiment fil-kuluri anke l-elmijiet Ġermaniżi tal-Stormtroopers ukoll bdew jiġu esperimentati il-kuluri fuqhom. U bejn il-kuluri kienu jagħmlu linji suwed. Dan għalhekk dawn il-trench mortars jagħmluhom uniċi mhux għax biss huma rari, imma anke il-fatt li xi naraw ir-ritratti tagħhom, anke kemm il-kulur tagħhom u kif ukoll anke kif kienu jmexxuhom grupp ta' 5 jew 6 soldati minn quddiem u minn wara, kif tistgħu taraw hemmhekk għandhom il-ħadid li kien jinfetaħ u jiġbduh tnejn minn quddiem u tnejn minn wara. Il-trench mortars huma differenti minn kanuni konvenzjonali, ġifieri li kanuni normalment jisparaw direttament. Dawn jagħmilhom uniċi u fil-kuntest ta' meta ġew inventati kien skop totalment differenti minn kif kienu jaħsbu
meta kienu jassedjaw forti, tinsix li dak iż-żmien kif il-fortizzi kienu tal-konkos rinforzat ukoll, allura l-idea li jippruvaw jippenetraw daw il-fortizzi, daw trench mortars u anka trench mortars ħafna kbar minnhom għenu biex l-għadu ikun jista' jippenetra il-fortizzi li jkun qed jiltaqa' magħhom waqt li jkun qed javvanza lejn it-territorju tal-għadu. Jiġifieri fi ftit kliem dawn it-trench mortars huma tip ta' arma oħra rrieda li ġiet ivvintata qabel l-ewwel gwerra dinjija.